8 ta' Diċembru hija data l-qalb ħafna Maltin. Għal ħafna din il-ġurnata tfisser jum ta' mistrieħ fejn wieħed jibda jipprepara sew għall-miliet. Iżda l-oħrajn b'mod partikolari l-Bormliżi dan il-jum huwa iktar minn hekk. Naħseb fil-ħajja ta' kull Bormliż, il-jum ta' 8 ta' Diċembru huwa l-jum l-iktar importanti tas-sena kollha. Il-ġojja tagħna hu għalina l-Marija Immakulata itar Bormliżi itana u inħobbuha ħafna mhux għax ġiet il-festa ta' is-sena kollha nħobbuha u s-sena kollha nitolbuha. Ħobba ħafna u ma nitlifx funzjoni waħda fil-għodu fil-għaxija. Din il-festa hija magħrufa ċelebrazzjonijiet interni tagħha. Aħna hawnhekk konna tu każ iktar il-festa ta' ġewwa milli ta' barra li tagħmilha differenti wkoll. Hawnhekk iktar għandna festa fejn niċċelebraw fuq ġewwa. Mhix qed ngħidlek barra ma ħobbuhiex da niċċelebraw, però fuq ġewwa aħna iktar għandna dik id-devozzjoni lejn il-Madonna li nħobbu speċjalment in-novena u dik ma nbidluha ma' xejn. Tul is-snin ħafna tradizzjonijiet jintesew, madankollu għal Bormliżi in-novena baqgħet parti kruċjali tal-festa. Il-novena hija ilha żmien twil issir. Qabel kienet forsi jagħmlu iktar kmieni, Issa titqum għalihom għax parti mill-festa. Jekk ma tiġix in-novena l-iskop tal-Knisja ma jkunx intlaħaq. Ikolli nqum kmieni fil-5:30 biex inkun hawnhekk. Iżda mhux kollox baqa' l-istess mis-snin ta' qabel hawn. Nbidlu speċjalment bil-proġett. Ħafna nbidlu għalmienu issa għandna fejn armaw, Bormla sbieħed, hekk tinżel fejn il-baċir qabel hawn ħlif ħamri jatajn u qasma x'kenna u issa qed narmaw isbaħ u anke kull min jiġi hawnhekk qed jaraw differenza bejn is-sena l-oħra u dis-sena. It-tempi labru rwol importanti fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' din il-festa, iżda dan il-Bormliżi iħallu fidejn l-Immakulata Konċizzjoni biex tħarishom hi. Aħna dejjem jgħidulna illi il-festa tippermetti jekk trida biex toħroġ, aħna hija toħroġ. Iċ-ċelebrazzjonijiet fil-jum tal-festa tal-Immakulata Konċizzjoni bdew minn filgħodu b'qudiesa solenni mmexxija mill-Arċipret Ruben Mikallef. Għal din il-qudies kien hemm preżenti il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca u l-Prim Ministru Joseph Muscat.